Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien ilu ġimagħtejn jaf li għaddejja investigazzjoni dwar fuel li kienet jintuża b'mod irregolari fil-karozza li uża huwa stess. Dan ikkonfermaħ waqt konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ huwa stess it-tnejn filgħaxija. Inti ċert li Permettili, għadni ma l-stage. Matul dawn l-aħħar ġimagħtej, però l-uffiċċju tiegħi kien f'kuntatt mal-uffiċċju tal-Klark, tal-Iskrivan tal-Kamra, fejn huma għamlulna mistoqsijiet dwar l-użu tal-karozza tiegħi. Busuttil għal ju stess appunta li x-xufier tiegħu li bħalissa qed ikun investigat. Quddiem dan kollu Busuttil għal ju kienet jaġixxi b'mod trasparenti. Jien għamilt naturalment dan kollu fit-trasparenza sħiħa, sorpriż b'din l-inkjesta maġisterjali. Meta mistoqsi dwar dan, Busuttil qal li ma setax jifhem dwar x'kien il-każ. Għalkemm kien ilu jaf bih ġimagħtejn tul il-ġurnata tal-bieraħ ma tkellem xejn dwaru meta prova jibgħat messaġġ lill-Partit Nazzjonalista qed jimpenja ruħu f'politika nadifa.